Insellem lilkom illi ssegwu din il-paġna tal-Kunsill Lokali tar-Rabat fuq Facebook, partikolarment lilkom ir-rabtin bħali. Ninaqat l-ewwel nett mal-ħafna appelli li qed isiru biex niqpaw nobdu id-direttivi li qed jingħataw mill-awtoritajiet tas-saħħa biex kemm jista' jkun m'għandhomux ma nelbu din il-pandemija. Però huwa wkoll żmien illi minnu għandna nisiltu opportunitajiet ġodda, ingawdu l-xulxin aktar fid-djar tagħna, insegwu xi attività jew passatemp illi fil-ħajja maġla illi konna qed ngħixu sa ftit ġimgħat ilu ma kienx ikollna ċans għalihom. Forsi wkoll niskopru xi talenti ġodda li ma konniex nafu bihom, tpinġija, tisjir, mużika. Għażilt illi fl-isfond insemmalkom din l-arja mill-aħħar qatt tal-opra Turando ta' Giacomo Puccini għax nara xebħ mas-sitwazzjoni li qegħdin fiha bħalissa. L-ewwel nett din l-opra hija ambjentata fiċ-Ċina propju minn fejn oriġina il-virus tal-COVID-19. U r-rakkont idur madwar din il-prinċipessa Turando illi kull min jixtieq li jiżżewwiġha irid l-ewwel jagħti 3 risposti korretti. Jekk ma jnexxilux jingħata il-mewt. Biex niġġieldu l-coronavirus ukoll irridu nieħdu 3 miżuri: atti, naddaf u waqqaf. Jekk ma nimxux magħhom immorru ħażin. Hawnhekk f'din ix-xena tal-opra il-prinċep Kalaf ikun diġà ta' ir-risposti tajbin, imma Turando donna ma taċċettax illi tiżżewġu u għalhekk itija sfida ġdida illi jekk sa filgħodu jirnexxielha ssir taf ismu u jaċċetta li jieħu il-mewt minflok li jiżżewwiġha. Turando allura hawnhekk tordna li ħadd ma jista' jorqod matul dak il-lejl biex ifittxu jiskopru dan l-isem. U hawnhekk propju naraw lil Kalaf fil-ġnien tal-palazz f'nofs tal-lejl ikanta nessun dorma, ħadd ma jorqod. Però jaf fiċ-ċert illi sa filgħodu ser jerbaħ u jtemm billi jkanta Vinċerò, se nirbaħ, u fil-fatt hekk jagħmel. Aħna bħalissa qisna qegħdin f'din ix-xena, kellna ħajja bla waqfien ħadd ma jorqod nessun dorma kuljum minn ħaġa għall-oħra. Quddiem din il-marda bdejna wkoll nippanikjaw kif tagħmel Turando quddiem din l-isfida ġdida tagħha. Iżda jekk il-koll inkunu responsabbli għalina nfusna u għal xulxin għada jisbaħ jum ġdid u nerbħu. Dan huwa l-awgurju tiegħi għalikom il-koll. U inselli minn qalbi hawnhekk partikolarment lilkom il-bandisti tal-banda Konti Ruġġieru, għall-President u għall-membri tal-Kumitat jalla m'għandhomux ma niltaqgħu biex niċċelebraw flimkien. Nixtieqilkom il-koll is-saħħa u inti li qed tara dan il-messaġġ nistiednek tgħid miegħi Vinċerò, se nirbaħ.